L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Zakkarija. Dan jgħid il-mulej: Ifraħ kemm tiflaħ bint Sjon, għajjad bil-ferħ bint Ġerusalem. Ara s-sultan tiegħek ġej għandek, ġust u rebbieħ, umli u riekab fuq ħmar, fuq felu ta' ħmara. U jeqret il-karru minn Efrajm u żiemel minn Ġerusalem. Jinqeret il-qaws tal-gwerra u jxandar il-paċi lill-ġnus. Il-ħakma tiegħu tkun minn baħar sa baħar u mixmara tal-Ewfrat sa trufijiet. Il-kelma tal-mulej. Salma responsorjali. Mulej, imbierek ismek għal dejjem. Ħankabrek Alla tiegħi Sultan, u nbierek ismek għal dejjem ta' dejjem. Kuljum irrid imbierkek, u nfaħħar ismek għal dejjem ta' dejjem. Mulej, imbierek ismek għal dejjem. Twajjeb u ħanin il-mulej, idum biex jadab u kollu tieba. Twajjeb ma' kulħadd il-mulej, tjubitu fuq kull ma għamel. Mulej, imbierek ismek għal dejjem. Kull ma għamilt, irrodlok ħajr mulej. Iberkuk il-ħbib tiegħek kollha. Is-sebħ tas-saltna tiegħek ixandru, fuq is-seta tiegħek jitkellmu. Mulej, imbierek ismek għal dejjem. Ta' kemtu il-mulej fil-wedit tiegħu kollha. Twajjeb f'dak kollu li għamel. Iwieżen il-mulej lil kull min se jaqa', iqajjem lil kull min hu mitluq. Mulej, imbierek ismek għal dejjem. It-tieni qari. Qari mill-Ittra ta' San Pawla Apostoli r-Rumani. Ħuti, intom ma intomx taħt il-ħakma tal-ġisem, imma tal-Ispirtu. La darba hemm l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom. Jekk xi ħadd m'għandux fih l-Ispirtu ta' Kristu, dan mhuwiex tiegħu. Jekk l-Ispirtu ta' dak li qajjem lil Ġesu mill-imwiet jgħammar fikom, Alla stess li qajjem lil Kristu mill-imwiet, iqajjem għal ħajja wkoll il-ġisem mejjed tagħkom bis-saħħa tal-Ispirtu li jgħammar fikom. Hekk mela, ħuti, aħna maħniex midjunin mal-ġisem biex ngħixu skont il-ġisem. Għax jekk tgħixu skont il-ġisem, tmutu. Imma jekk tmewtu l-emil tal-ġisem bl-Ispirtu, tgħixu. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qabad u qal: Infaħrek missier sit is-sema u l-art, għaliex inti dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom l-iċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mogħti lili minn missieri, u ħadd ma jaraf lill-liben jekk mhux il-missier, kif ħadd ma jaraf lill-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Ejjew għandi, intom il-kolli tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni, għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli. U intom issibu l-mistriħa l-ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej.